Mindu kien eled gvern ġdid il-Ministru għas-Saħħa Godfrey Farrugia sab li Mater Dei huwa pjaga li wiret mingħand gvern preċedenti. Il-Ministru sab numru ta' nuqqasijiet u abbużi fosthom li traskuraġni fl-immaniġġjar tad-Dipartiment tal-Emerġenza. Kif ukoll kienu nstabu kważi €1,000,000 ta' mediċina skaduta fl-isptarijiet Boffa u Mater Dei u apparat mediku kien qed jissellef b'xejn lill-isptarijiet privati. Iżda llum il-Prim Ministru Joseph Muscat żvela li fl-Isptar Mater Dei kienu għaddejjin abbużi ħafna ikbar u ħela kbira. U dawn ser ikunu ippubblikati f'rapport li ser joħroġ fil-ġimgħat li ġejjin. B'risposta lill ġurnalisti meta kien mistoqsi dwar l-irwol li ngħata lil John Dalli f'Mater Dei, Joseph Muscat qal li huwa ser jiġġudika lil Dalli biss fuq ix-xogħol li dan qiegħed jagħmel. Fost ix-xogħol siewi li qed jagħmel John Dalli huwa dan ir-rapport dwar dak li nsab s'issa f'Mater Dei. Fil-ġimgħat li ġejjin inkunu qegħdin f'kondizzjoni nagħtu rapport sħiħ ta' dak li instab s'issa. Jien minn hemmhekk inkejjel persuna x'qed joħroġ bħala riżultati. Ir-riżultati s'issa huma affarijiet li kieku qegħdin f'kumpanija privata, il-kumpanija privata ilha li jerqet. Joseph Muscat qal li min huwa responsabbli għal dawn l-abbużi u l-ħela sproporzjonata irid jerfa' ir-responsabilità. Aħna kommessi illi nżommu s-saħħa b'xejn għal kulħadd u dak huwa l-commitment li l-Gvern ħajżomm. Irridu naraw iżda li ma jkunx hemm il-ħela sproporzjonata, jista' jkun anke serq, irridu naraw. Dik hija xi ħaġa li qed nistenna aktar rapporti fil-żmien li ġej illi huma imperdonabbli u għandhom riperkussjonijiet ta' miljuni. Jiġifieri mhux qed nitkellmu hawnhekk fuq ftit eluf, qed nitkellmu fuq miljuni ta' ħela, ta' serq, ta' abbużi u li xi ħadd irid jirrispondi għalih.